Insemmilkom Miriam Kassar mill-laqda Versatini il-kelma Maltija. Laqda li twassal fil-pubbliku il-wirt letterarju Malti. Illum mill-ktieb Ħodon Ronfol imiss il-poeżija ta' Albert M. Cassola. Il-poeżija jisimha Il-Magni mhux għalija. Il-Magni mhux għalija. Imissni għext fi żmien tal-poeżija. Fi żmien Ariosto, Tasso, l-Alighieri. Żmien it-traċedji Griegi, żmien l-Alfieri. Inqerdu llum il-ħsejjes tan-natura, kif tan-natura inqerdu sal-kuluri. Ħadulhom posthom l-inkwinamenti u l-ħsejjes tal-muturi, it-tjun, iż-żjud, l-irmixk tal-magna skura u ħossa. Fejn huwa l-maċar ta' xmara ġiri, fejn hu d-Danubju blu, fejn hija l-ħdura? Kollox imċappas, kollox imdardar, imdennes sewdin. Massib nadif imkien. Kif ma tismax ir-Rużinjol fil-ġonna kif kellu x-xorti jisma' Keats, poeta. Mitfi kull leħen tal-asafar, mitfi mitkarwit tal-ajruplan. Tara id-duħan li jitlaq il-fuq miċ-xmieni, filgħodu kmieni, u jostor ġonna, jaħbi ukoll liqi. Ħarsu mitwieqi, araw isħab imdennes li jgħat il-weraq, jgħat is-siġar kollha. Fejn huwa iż-żmien li l-qalbek bilena tħolla? Bis-safa ta' smewit, bil-ħemda u iskiet, bil-għaxqa tal-ilwin tal-fjuri, bil-qana tal-asfur itiru jdur. Il-Magni mhux għalija. Illum anakronizmu tkun tħobb il-poeżija. Albert M. Cassola.